Rapreżentanti minn 170 stat membru ta-Nazzjonijiet Magħquda ltaqgħu fil-kwartieri ġenerali f'New York biex iffirmaw b'mod formali ftehim dwar it-tibdil fil-klima. Mossa deskritta minn bosta bħala l-ewwel pass sinifikanti biex jibda jitwettaq il-Paris Climate Agreement fix-xhur li ġejjin. Nazzjonijiet Magħquda interpretaw l-ammont kbir ta' pajjiżi li se jiffirmaw il-ftehim bħala appoġġ globali ikbar mill-mistenni. Is-Segretarju Ġenerali Ban Ki-moon jiddeskrivi l-jum bħala wieħed storiku. Madankollu ambjentalisti sostnew li din hija distrazzjoni mill-problema tat-tibdil fil-klima. Fost ir-rappreżentanti hemm madwar 60 kap ta' stat fosthom il-President Franċiż François Hollande, il-Prim Ministru Kanadiż Justin Trudeau u l-Prim Ministru Malti Joseph Muscat. Hollande appella lill-gvernijiet Ewropej biex ikunu ta' eżempju u japprovaw il-ftehim sa tmiem din is-sena. Fost l-Istati Ewropej firmatari hemm pajjiżna. Wara li l-istati jiffirmaw ikun imiss li kull pajjiż ibiddel il-liġijiet nazzjonali biex ikunu konformi mal-proċess ta' ratifikazzjoni. Dan il-ftehim huwa meqjus wieħed importanti anke għaliex biex intlaħaq bil dwaru kien hemm proċess li dam għaddej snin. Id-diskussjonijiet ħadu spinta l-qudiem is-sena li għaddiet fejn Malta labet ukoll rwol importanti waqt il-laqgħat tal-kapijiet tal-pajjiżi membri tal-Commonwealth. Dan għax f'Malta iktar minn 50 pajjiż qablu fuq dikjarazzjoni komuni.